Ara dawn x'forma għandhom? Ċatti u Tondi ishom platti. Għandhom forma ta' sew moderna u dawk id-diżinni ġeometriċi mnaqxin li hemm fuqhom jixbu ħafna d-diżinni li hemm fuq il-fuħar ta' żmien il-bronż. Vera li dawn kienu nstabu fit-tempju neolitiku ta' ħaltarxin? Iva, dawn instabu fil-fażi ta' żmien il-bronż. U x'kien l-użu tagħhom? Dawn instabu f'ċimiterju u skont l-arkeoloġisti kienu jintużaw f'xi tip ta' rit funebri fejn il-mejjet kien jinħara u l-irmit tiegħu kien jinġabar furni sabiex wara jintradam. Żmien il-bronż f'Malta huwa perjodu xi ftit misterjuż, għax ftit instabu f'dalijiet ta' dak iż-żmien. Dawn l-artefatti huma uniċi u wieħed jista' jarhom fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija li jinsab fil-Belt Valletta. Miġjublilkom minn FIMBank.